B'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Nġbarna hawnhekk dalgħodu biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza. Illum hija ġurnata ferjali, se niċċelebraw se nofru lill-quddiesa għal ruħ Jeffrey u Peter Paul Said. Ħuti ejjew naħarfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti tfawwar tubitek fuq dawk li jitolbuk u tagħtihom aktar milli jistħoqilhom, aktar milli huma stess jistgħu jixtiequ. Xered fuqna ħniena tiegħek billi taħfrilna kull ma jbeżżana fil-kuxjenza tagħna u tagħtina dak li m'għandniex ħila nitolbuk. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostolu lill-Galatin. Ħuti, intom smajtu bl-imġiba tiegħi meta kont għadni fir-reliġjon Ludija, kif kont nippersegwita bi sħiħ il-Knisja t'Alla u nfittex l-inħarbata. U kemm kont il-qudiem fir-reliġjon Ludija fost il-poplu tiegħi aktar minn sħabi kollha tampari, imġennen kif kont għad tradizzjonijiet ta' missirijieti. Imma meta dak li għażilni sa minn ġu fommi u li sejjaħli permezz tal-grazzja tiegħu oġbu jirrivelali lill-Ibnu biex inħabbru fost il-ġnus, minnu fih bla ma qatt infittex li nieħu parir minnant il-bniedem tad-demm il-laħam, bla ma tlajt Ġerusalem għand dawk li kienu apostli qabli, jien mort fl-Arabija, imbagħad irġajt lura lejn Damasku. Imbagħad 3 snin wara tlajt Ġerusalem, inżuli l-Kefa u bqajt miegħu 15 ġurnata. Mill-apostli l-oħra ma rajt lil ħadd. Iżda rajt il-ġagbu hu l-mulej. F'dan li qiegħed nikdbilkom nixed quddiem Alla. Minix nikdeb. Imbagħad mort fl-imħawi ta' Sirija u ta' Ċiċilja. Il-knejjes ta' Kristu fil-Ludija kienu għadhom qatt ma raw wiċċi, kien isemgħu biss in-nies jgħidu li dak li darba kien jippersegwitana issa qiegħed ixandar il-fidi li darba u rrid jeqret. U huma faħru lil Alla minħabba fija. Il-kelma tal-mulej. Sar responsorjali u ngħidu flimkien. Mexxini mulej fi triq ta' dejjem. Mulej, inti tarbilni u tarafni. Inti taf meta noqgħod u meta nqum. Inti taraf mill-bogħod ħsibijieti. Inti taraf il-mixi u l-bafqin tiegħi. Triqati kollha inti tafhom sewwa flimkien. Mexxini mulej fit-triq ta' dejjem. Għax int sawwart il-ġewwieni tiegħi u f'ġo fommi inti nisġisni. Irrodlok ħajr għax b'mod tal-għaġeb għamiltni flimkien. Mexxini mulej fit-triq ta' dejjem. Tal-għaġeb huma l-emejjel tiegħek u r-ruħ taf tajjeb. Ma kienx moħħbi għadmi minnek meta kont qiegħed insir fis-satra u ninsiċet fil-qijjin tal-art flimkien. Mexxini mulej fit-triq ta' dejjem. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Ħinja dawk li jisimgħu il-kelma ta' Alla u iħarsuha. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa.
F'dak iż-żmien huma mmexxejn Ġesu daħal f'raħal u laqitu għandha waħda mara jisimha Marta. Din kellha oħta jisimha Marija li niżlet bil-qiegħda f'riġlejn il-mulej tisimgħu x'kien qiegħed jgħid. Iżda Marta kienet moħħha fuq il-ħafna xogħol tad-dar. Imbagħad lesqet u qaltlu: Mulej m'intix tara kif oħti ħallit ix-xogħol kollu fuqi biss? Mela għejdilha taqbad tagħmel xi ħaġa miegħi. Qabeż il-mulej u qalilha: Marta, Marta, inti taħseb wisq u tinkwieta fuq ħafna ħwejjeġ, imma waħda hi meħtieġa u Marija għażlet l-aħjar sehem li ma jittaħdiliex. Il-kelma tal-mulej tifħejr lilek Kristu. Hawnhekk fid-Djoċesi tagħna qegħdin niċċelebraw ġurnata ferjali. Fl-Arċidjoċesi ta' Malta llum hija festa tal-konsagrazzjoni tal-Katedral. Aħna niċċelebraw issa fil-11 ta' dax-xahar. F'dawn il-ġranet ta' Ottubru ġewwa Ruma qed isejr is-sinodu fuq is-sinodalità. Hemm imlaqqejn mal-Papa diversi kardinali, isfijiet, lajċi, irġiel u nisa minn diversi pajjiżi tad-dinja, minn ħafna pajjiżi tad-dinja. U qegħdin jinqasmu fi gruppi, jekk minn issa jiżbal fis-Sala Nervi, dik is-sala fejn il-Papa jilqa' in-nies nhar Terba, biex jiddiskutu suġġetti anki jaħarqu fil-Knisja. Ara, il-Knisja mhix il-Papa joħlom b'xi ħaġa u jiddeċiedi waħdu. Lek, kollha flimkien, ejjew niddiskutu, ejjew naraw x'inhu l-aħjar, ejjew naraw imma aktar minn hekk x'jrid Alla. Kemm hija ħaġa sabiħa. U għalhekk tajjeb li nitolbu f'dawn il-ġranet biex dawn in-nies li qegħdin jiltaqgħu mal-Papa iħallu l-Ispiritu Santu jnebbaħhom. Iħallu l-Ispiritu Santu imexxi d-deċiżjonijiet u l-għażliet tagħhom. Ħaniġi għall-qari tal-lum, għaliex naħseb għandu x'jaqsam ma' dan li jett. Bħalissa bdejna l-bieraħ qegħdin naqraw siltiet mill-Littra lill-Galatin ta' San Pawl il-Galatin. U s-silta tal-lum San Pawl jirrakkonta xi ftit l-istorja tiegħu minn xi xgħadda. Jew aħjar aktar minn hekk x'għamel Alla miegħu fl-istorja ta' ħajtu. Kif kien persekutur tal-Knisja, tal-insara, kemm kien akkanejt fir-reliġjon Ludija, kien jippersegwita lill-insara. Imma mbagħad il-grazzja għamlet bidla radikali fih. U x'ġara? Minn persekutur tal-insara sar apostlu li jxandar il-kelma tal-Alla, li jxandar il-Ġesu Kristu mad-dinja kollha, mal-Ewropa kollha. Interessanti f'din is-silta wkoll San Pawl jgħid żewġ affarijiet. Jgħid ma dan ma marx għal rasu kif fettillu hu, imma faqda ma' Pietru u ma' l-Apostli. Faqda ma' Pietru u ma' l-Apostli. Mhux kif fettillu hu. U t-tieni ħaġa oħra li San Pawl ħadem ħafna fuq l-aspett missjonarju tal-Knisja. Ara, waqt li Pietru u l-Apostli l-oħra kienu miġburin aktar, mixħutin aktar fuq il-lowt, il-konverżjoni tal-lowt, San Pawl kien aktar mixħut fuq il-konverżjoni tal-pagani. Imma huma żewġ affarijiet komplementari ma' xulxejn. Mhix waħda kontra l-oħra jew waħda f'kompetizzjoni mal-oħra. Kemm sabiħa din is-silta. San Pawl qed jgħidulhom lill-insara tal-Galazja, isma' din hija l-istorja li Alla għamel miegħi. U l-konverżjoni li Alla ħadem fija
jaf jaħdimha fikom ukoll. Kemm sabiħa qed jirrakkonta l-istorja ta' ħajtu biex ma jaħsbux li qed dan ġie mill-lajru, dan xaqad dejs waqa' mis-sema. Le, jien ukoll kelli d-djufijiet tiegħi, jien ukoll kelli l-iżbalji tiegħi, jien ukoll kelli l-ħmerijiet tiegħi. Ara San Pawl kemm qiegħed ikun aċċessibbli għal din il-komunità tal-Galazja. Hija ittra sabiħa ħafna li naraw aktar quddiem. Ħanitkellmu fuq il-Vanġelu tal-lum. San Luqa hawnhekk qed jirrakkuntalna dan l-episodju ta' Marta u Marija, episodju sabiħ ħafna. Din is-silta dan l-episodju jirrakkuntaw ukoll San Ġwan. U ħafna drabi fil-tradizzjoni tal-Knisja kien interpretat qisu Ġesu jippreferi il-ħajja kontemplattiva għal ħajja attiva. Marija għadet tisimgħu u Marta għadet taħseb għal faċendi. Fost il-lowt ta' dak iż-żmien kif turina anke din silta, dawn iż-żewġ nisa, dawn iż-żewġ xebbiet kienu jaqsmu x-xogħol. Marija kienet dik li iddur bin-nies fid-dar, waqt li Marta kienet dik li tieħosib il-faċendi. Kien xogħol jinqasam. Ma jistgħux ikunu tnejn jisimgħu lil Ġesu x'ħajjiklu mbagħad. Laqas jistgħu jkunu tnejn jagħmlu l-faċendi, inkella Ġesu kif ħajqgħod waħdu. Allura kienu jaqsmu x-xogħol. Marija kienet iddur bil-mistednejn, tajjeb, u Marta kienet taħseb għal faċendi, imma jidher li Marta qisu ħadmet wisq biex tipprepara għal Ġesu, din riedet tagħmillu xi ikla first class. U Ġesu jgħidilha ħasra qed titħabat wisq. Ħaġa waħda biss hija importanti, plat wieħed biss, m'hemmx għalfejn tagħmel affarijiet kbar. San Luqa li huwa l-evanġelista li jinsisti ħafna fuq il-faqar. San Luqa huwa l-evanġelista tal-faqar, tal-foqra. Imma huwa wkoll l-evanġelista tas-smigħ tal-kelma t'Alla. U hawnhekk qiegħed jrid jibbilanċja. Mhux biss l-attività, imma smigħ tal-kelma t'Alla. It-tnejn ma' xulxejn, iridu jaħdmu ma' xulxejn. M'hemmx smigħ tal-kelma t'Alla u daqshekk, is-smigħ tal-kelma t'Alla jwassal għall-azzjoni. U m'hemmx azzjoni vera mingħajr is-smigħ tal-kelma t'Alla. Dan il-Vanġelu jfakkarni f'dak ir-raġel li spiċċa waħdu fil-familja. Għaliex għax kien jaħdem ħafna, xogħol wara l-ieħor, u ma kienx jagħti il-każ ta' martu, ma kienx jagħti qatt ma kien jara l-tfal. Min għalih jagħmel ħafna affarijiet biex jikkuntenta lil martu u l-tfal, jaħdem ħalli jġibilhom il-flus, ħalli jġib. Le, mhux hekk. Ifakkarni wkoll f'ħafna nies li anke fil-Knisja li jagħmlu ħafna postolat. Imbagħad ma jsibux ħin għat-talb. Le, mhux hekk. Hemm ħin għat-talb, hemm ħin għall-apostolat, hemm ħin għas-smigħ tal-kelma t'Alla u hemm ħin għall-attività. Ara dal-Vanġelu kemm jibbilanċja. Nitolbu l-Mulej biex jagħtina dan il-bilanċ bejn attività u kontemplazzjoni fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Ara intom ġejtu għall-quddiesa kemm hija ħaġa sabiħa. Qegħdin nagħmlu spazju għal Alla. Qegħdin nħallu lill-Mulej ikellimna biex imbagħad inkomplu l-ġurnata fl-attività li għandna.
Issa li għadni kemm smajna tħabbira tal-kelma tal-Alla u l-qajnija bil-ferħ, ejjew nitolbu lill-Alla l-grazzja li nożżuha f'qalbna ħalli tagħmel kotra ta' frott fina u tqaddisna fis-sewwa. Wettaq mulej il-ħidma tal-Knisja tiegħek jew tħabbar lid-dinja il-kelma setana tiegħek nitolbu. Ħenna għal dawk ħutna li jinsabu mjasrin mill-ħażen kollu li qiegħed ibejjed f'qalbhom u għatihom il-ħelsien ta' wlied Alla nitolbu. Ilqa l-qaddejja tiegħek Jeffrey u Peter Paul Said u l-ħutna mejtin kollha fis-saltna ta' dejjem u qawwi fina t-tama li aħna wkoll għad tinsaltnu magħhom meta jasal il-waqt nitolbu. Żommna taħt il-ħarsien tiegħek biex inħabbilku dejjem ħankunu qaddisejn u bla teba quddiemek fl-imħabba nitolbu. Għenna nilbħu l-ħażin kollu li jinsab ġewwa fina u madwarna biex nżommu ruħna safja minn kull tinġis tal-ħażen u minn kull tidnejs tad-dnub nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll li ġejna din l-Ewkaristija tina li nużżu l-kelma tiegħek, nimmeditawha u ngħixuha nitolbu. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum. Inti taf min huma u inti taf il-ħtiġijiet tagħhom. Għatihom dak kollu li jeħtieġu fir-ruħ u fil-ġisem nitolbu. Nitolbu għas-sinodu li qed isir ġewwa Ruma mulej ibgħat l-Ispiritu tiegħek fuq dawn il-persuni biex jagħmlu r-rieda tiegħek nitolbu. Nitolbuk ukoll mulej għall-morda kemm dawk li jinsabu fl-istarijiet kif ukoll dawk li jinsabu fi djarhom, nitolbuk għal dawk li għaddejjin minn mummenti diffiċli fil-ħajja u nitolbuk għal paċi fid-dinja mulej għatina il-paċi tiegħek nitolbu. Mulej Alla tagħna, ara minn kemm tiġrejt ninsabu mdawrejn u kemm tħajjarna id-dinja ta' dnub bil-fruwat tagħha. Qawwilna qalbna bil-grazzja tiegħek biex ma naqgħux fit-tiġrejb imma nibqgħu dejjem fidili lejk bi Kristu Siedna. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerti għas-sagrifiċċju imwaqqaf b'ordni tiegħek u kompli fina li għamilta fidwa billi tqaddisna b'dawn il-misterji tas-sema li aħna qegħdin niċċelebraw bħala qaddejja tiegħek. Bi Kristu Siedna, il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq, niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej missier qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna
li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr bi Kristu siedna. Fejn toġbok kollox iġġedded u lilna l-kol tajtna li nieħdu semm il-milja tiegħu. Għax li kellu n-natura ta' Alla xejjen lilu nnifsu u b'demmu li xerret fuq is-salib għaqqad fi slim l-ħlejjaq kollha. Għalhekk kien tollejtu fuq kollox u sar is-salvazzjoni ta' dejjem għal kull min joqgħod għar-rieda tiegħu. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni, mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex midaj ħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. Miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek, imxerda mad-dinja kollha, u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Jeffrey u Peter Paul Sajt li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jilxu xtawa għal-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna rina l-kol nitolbu. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' San Giuseppe, ma' San George Preka, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missjena li inti f'ismewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru lill-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġri iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni.
Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi, la tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li jinti trid fija, inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. bil-ħidma tal-Ispiritu Santu għadħajlu d-din tal-ġisem l-dem għat-testijiet eħlisna l-attijiet kollha u min kull ħasb żommi dejjem fid-dejjem kallina qatt minfeħet minn. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu ħares.
Jenu bil-wifa u ngħidu flimkien ir-ringrazzjament ta' wara qalbejn, ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsilni, passjoni ta' Kristu sabbalni, Ġesu ħanin nismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallini qatt ninferet minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħni, ġew waħdanek il-qani, biex mal-anġli u l-qaddisin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem amen. Nitolbu. Għatina u Alla li tista' kollox li s-sagrament li biħt qalbinna ikun l-ikel wix-xorb tagħna biex ninbidlu f'dak li aħna nirċievu. Bi Kristu siedna ħanejdu t-teta Marijiet li talbet il-Madonna minn dan is-santwarju. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murejmija, kien berkenti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murejmija, kien berkenti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murejmija, kien berkenti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħastek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Madonna